Iħajjarhom bl-ikel tal-qtates imbagħad joqtolhom. Din x'aktarx kienet id-dinamika ta' Ġappuniż li allegatament kien il-moħħ wara l-għajbien u l-qtil tal-qtates fl-aħħar ġimgħat f'numru ta' lokalitajiet. Il-pulizija qalet li wara jiem ta' sorveljanza brabta mal-investigazzjonijiet dwar qtates li nstabu maqtula, kmieni flodwa tal-ġimgħa arrestat Ġappuniż ta' 31 sena. Ingħad li l-investigazzjonijiet kienu konċentrati madwar tasliema fid-dawl tal-fatt li l-pulizija kellha indikazzjoni li l-persuna allegatament involuta kienet tinsab f'dawk l-inħawi. Bid-deskrizzjoni tar-raġel f'idejhom għal xi tlieta tal-ġimgħa filgħodu l-pulizija osservatu miexi fi triq Manuel Dimek f'Taslima. Ir-raġel twaqqaf minnu fih u minn tfittxija li saret fuqu instab li kellu paringwanti tal-latex simili għal dawk li allegatament intużaw fil-qtil tal-qtates kif ukoll xi pakketti tal-ikel tal-qtates. Wara li ġie arrestat saret tfittxija fir-residenza fejn jgħix u minn hemmhekk ġew elevati l-ħwejjeġ kollha li suspettat kien der liebes u l-inqabad fil-filmati ta' numru ta' kameras ta' sigurtà. Ir-raġel qed jinżamm fil-lokap tal-Pulizija l-Furjana fejn l-investigazzjonijiet se jkomplu fis-sigħat li ġejjin. L-ewwel indikazzjoni ta' x'qed jiġri ngħatat ix-xahar li għadda fosthom minn diversi attivisti li jaħdmu b'risq l-annimali u tellu anke ritratti ta' qtates mejta u midruba fuq il-mezzi tal-midja soċjali biex iqanqlu għarfien dwar dawn il-każijiet. Ġie rrappurtat li 5 qtates ta' triq instabu mejta jew midruba f'Taslima u wħud minnhom partijiet tagħhom maqtuwa. Każijiet simili ġew irrappurtati wkoll fil-Belt, il-Furjana u Bormla.